Is-Sindku Laburista Alfred Zammit ma tantx qatt jomod kliemu. Il-proposta tal-kollega tiegħu tal-Wan Jason Mikallef dwar il-karozzi fil-belt moġbitux. Mikallef li minn barra li huwa chairman eżekuttiv tal-Midja Laburista u wkoll iċ-chairman tal-Valletta Cultural Agency ftit tal-ġimgħat ilu preżenta dik li suppost viżjoni tal-Gvern għall-kapitali ta' pajjiżna li tinkludi li fil-belt ikunu jistgħu jidħlu biss vetturi elettriċi. Dan jinkludi il-vetturi ta' residenti beltin. Iżda s-Sindku Laburista qed jargumenta li diġà kienu ħafna residenti li kellmu għaliex jinsabu imħasba għal din il-proposta li tidher li saret mingħajr ħsieb u mingħajr ma tat każ tal-beltin. F'reazzjoni li ta' ftit wara li Mikallef għamel il-proposta tiegħu pubblika, Zammit qal li ma tistax tqum filgħodu u tipproponi li sal-2030 jidħlu fil-belt karozzi elettriċi biss u li dwar dan għandhom jiddeċidu ir-residenti. Minkejja li ż-żewġ esponenti laburisti ilhom is-snin jaħdmu koxxa ma' koxxa fil-midja tal-partit, jidher li hemm disgwit mhux ħażin bejniethom b'wieħed ma jridx iċedi għall pressjoni tal-ieħor li jrid jidher sabiħ mar-residenti. F'kummenti li tal il-Malta Independent fejn kritika l-proposta ta' sieħbu, Zammit iddeskriva bħala insuffiċjenti l-fondi li qed jingħataw lill-kunsilli lokali u qal li għal ħafna żmien il-Gvern ikkonsidra l-kunsilli bħala koordinaturi tal-ġbir tal-iskart biss.